Tul dan ix-xahar Malta għandha l-Presidenza tal-Kunsill tas-Sigurtà tal-Ġnus Magħquda għat-tieni darba fl-aħħar sentejn mindu pajjiżna ingħata siġġu mhux permanenti f'dan l-ogħlaq organu tal-istituzzjoni internazzjonali. Dwar dan One News tkellem mal-Ministru responsabbli mill-affarijiet barranin Ian Borg. Għandek temi u sfidi illi jibqgħu priorità matul is-sentejn kollha u allura anke issa fix-xahar tal-Presidenza Maltija bħal pereżempju it-tfal u l-konflitti armati, il-vjolenza sesswali waqt il-gwerer. Dawka huma temi rikorrenti. Hawnhekk il-Ministru Ian Borg semma temi oħrajn li huma fuq l-aġenda tal-Presidenza Maltija. Bla dubju ta' xejn, l-Ukrajina tibqa' fuq l-aġenda iżda wkoll għandek b'mod mill-aktar pressanti dak li għaddej fil-Lvant Nofsani. U għaldaqstant qed nantiċipa illi l-laqgħa li se nkun qiegħed immexxi fit-18 ta' April tkun mistennija ħafna u li għaliha ser jattendu anke bosta Ministri tal-Affarijiet Barranin fi New York. Din id-diskussjoni se ssir hekk kif qed jiżviluppaw l-affarijiet f'Gaza fil-Lvant Nofsani b'Iżrael għaddu m'osservax riżoluzzjonijiet li ġew approvati minn tal-organu dan minn barra it-talba li hemm mid-dinja Arbija biex il-Palestina tissieħeb bħala membru sħiħ fil-Ġnus Magħquda. Din hija talba li l-Presidenza Maltija irċiviet u li hemm numru ta' azzjonijiet illi wieħed issa ikun qed isegwi. Wieħed irid ukoll jifhem illi matul dan ix-xahar jistgħu jinqalgħu affarijiet illi ma tkunx ppjanajt għalihom. U għaldaqstant il-ħidma koordinata bejn il-Ministeru, id-dipartimenti fil-Gvern flimkien mal-missjonijiet tagħna primarjament ta' New York iżda anke missjonijiet oħra